Gesù, Maranatha, speranza di pace per noi. Vieni Gesù, Maranatha, rivelaci il volto di Dio. Nselmilkom, ninsabu fit-tieni ħadd tal-Avvent u dan it-tieni ħadd irid ifakkarna li aħna l-Knisja. Aħna id-dilja tal-mulej. Aħna l-Knisja li qegħdin nisru u nistennewh. San Pietru llum jgħidilna li l-mulej jiġi ta' bilħaq. Jum il-mulej jiġi bħal ħallil u jagħtina parir siewi fit-tieni ittra tiegħu kapitlu 3. Jgħidilna hekk: araw x'ħajja qaddisa u mġieba tajba għandu jkollkom. Dan jaqbel ukoll mal-Vanġelu li għandna llum skont San Mark kapitlu 1 versi minn 1 sa 8. Għandna l-għajta ta' ħejju t-tieqa l-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. U allura nistaqsu lilna nfusna: aħna kif qed inħejju? Bil-maxtura vojta? Jew b'qalb mimlija, imħabba u ħerqa għal-mulej? Aħna kif qed inħejju? Bid-dwal itebtbu jew bid-dawl f'qalbna li hu Kristu l-mulej? Il-kelma tal-mulej illum qed tkellem lil qalbna bħalma qiegħed jgħid Iżajja il-profeta f'kapitlu 40 versi minn 1 sa 11. Jgħidilna: kellem il-qalb ta' Ġerusalemm u għejdilha li ntemm il-jasar tagħha. Ekku, il-mulej irid jirbaħ fuq il-jasar tad-dnub tagħna. Jiddependi minna jekk aħniex ħanażlu d-dawl jew id-dlam. Vieni Gesù.